Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum il-ġimgħa, eżis ħuti il-ġurnata li iktar minn kull ġurnata oħra tistedinna nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu li bata u miet għalina u fuq kollox qam mill-imwiet għalina. Ejjew għalhekk eżis ħuti nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa skont l-intenzjoni ta' Żarena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek qalb safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien il-proġunier tal-Mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u Missier ta' kulħadd li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-Mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej, aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Tal-Mulej ilha artu kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-Mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħin da fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Dan ikollu barka minant il-Mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Aħna nfittxu l-wiċċek Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek Missier Sid is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tiela mill-punent, malar tgħidu li tkun ġejja x-xita, u hekk jiġri, u meta jonfoħ ir-riħ isfel, tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ċoħ boħra, tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll, mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh? U għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa.
Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti, intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq, li ma jmux ikkaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallek jagħtik f'idejn l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġ minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-anqas ħabba. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu mietna. Naħseb dawk fostna li forsi bħali tħobbu taraw l-aħbarijiet, naħseb hija impressjonanti kemm ta' sikwejt nisimgħu kemm sfortunatament il-qrati Maltin huma mobbijin bix-xogħol. Tgħid għaliex. Hemm min jgħid forsi għax il-proċessi jimxu bil-mod, però mhux għalhekk biss ta' eżis ħuti ta'. Naħseb il-Vanġelu tal-lum qed jindikanna wkoll għaliex. Qegħdin ngħixu fi żmien eżis ħuti fejn l-imħabba u r-rispett u l-maħfra batnihom jixxejru kif ngħidu bil-Malti. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn saħansitra fil-familji tagħna ħafna jridu jżommu l-punta, ħafna ma jaħsbux darbtejn li jfarku l-familja tagħhom stess biex forsi jiggwadanjaw ftit iżjed. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn saħansitra eżis ħuti fil-familji tagħna stess, mhux kollha Alla ħares qatt, imma f'ħafna sfortunatament li wieħed iqarraq u ma jkunx onest ma' martu jew ma' żewġu hija xi ħaġa pjuttost komuni. Kemm aħna boluħ eżis ħuti, kemm aħna boluħ. Imma kif dal-pajjiż tagħna eżis ħuti li kien pajjiż tant sinċier fil-passat. Duncan Bsajla kemm kellu raġun waħda mill-poeżiji tiegħu lil Malta tafu x'jgħidilha? Jgħidilha kont il-warda tad-dinja u sirt bħal miżbla min kull xorta ta' żies diħel ġoħejk. Inti tilqgħu u tifraħ mara bela u d-dinja titħak bejk u hekk ġarata. Eżis ħuti ħafna drabi aħna l-Maltejn waqajna fin-nassa u x'hekk ta' min ibih it-teżor tiegħu għal ftit karfa. X'inhu t-teżor tiegħu? T-teżor hija l-paċi ta' qalbek. Imbijawha biex forsi nakkwistaw xi ħaġa iżjed eżis ħuti. Kemm għandu raġun il-Vanġelu tal-lum mhux hekk li jgħidilna jekk xi ħadd ikun irid itellek il-qorti intu sejjen miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq. X'sar minnu dan is-sens komun? Saret minna din ir-rieda tajba? X'saret minna s-sinċerità? Fejn hemm is-sinċerità m'hemm bżonn qrati ħafna drabi ħanejtek. Mal-biċċa kbira m'hemm bżonn fejn hemm is-sinċerità? Il-qrati jsiru neċessarji eżis ħuti ħafna drabi fejn ma tibqa' s-sinċerità. Fejn il-bniedem irid iqarraq. U sfortunatament ta' boluħ laħna ħna l-Maltin u l-Awċin ħafna drabi biex forsi nakkwistaw ftit iktar fil-bowt imbijaw il-paċi tal-qalb tagħna. Ħansibu l-paċi f'dan kollu eżis ħuti leta? Le. Nagħmilha ċara, kull min qed jisma' wasluh dal-messaġġ, wasluh min jemmen bil-qrati u ħsibu fil-qrati, min ikisser li jkisser il-familja tiegħu stess. Iva dan ma jiġix moħħu li qed ikisser il-paċi ta' qalbu ma jistax jgħix fil-paċi. Fejn hemm il-ġlied u l-mibeda u l-azzjoni ħżiena u n-nuqqas ta' sinċerità m'hemmx Alla. U fejn m'hemmx Alla m'hemmx il-paċi eżis ħuti. U dan jieħodna l-ewwel qari tal-lum għarax qalilna San Pawl mill-ħabs. Kif qalilna fl-aħħar u xek fil-bidu skużawni. Inħeġġixkom jien il-priġunier tal-mulej San Pawl bil-maqlub. San Pawl għal-verità, s-sinċerità, l-Vanġelu ma l-ħabs. U jispiċċa maqtul. Biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħejn. Tansara jiġifieri jimxu tansara li jintom qed jgħidilna Pawlu. Billi blumilta kollha bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu lil xulxin. Kemm tolqotni dik il-kelma taħmlu? Aħna nużawha ħafna drabi fin-negattiv. Ngħidu jien ma naħmlux il dak, jew ma naħmlux il ieħor.
Hawnhekk qed nużaw fil-pożittiv taħmlu u tħobbu l-xulxejn. Nafu aħna nemmnu li s-sigriet tal-vera paċi jinsaf dal-kelmiet tan sbieħ billi bl-umiltà min ħsibu fil-qrati minn mus sinċier mhuwiex umilità. Bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu lil xulxin. Ħabilku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta ta' sliem tkunu maqudejn jiġifieri. Ġisem wieħed, ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa l-tama waħda, ġisem wieħed li huwa l-Knisja. Jien nittama li m'hawn xi ħadd li jsejjaħ lilu nnifsu nisrani u forsi jiftaħarlu nisrani u ħsibu biex jiġġieled jew biex iżomm il-ponta jew għal kull ħaġa ta' xejn jillatika u jaqla l-inkwiet. Mhux nisrani minn hekk iżisħuti. Alla tagħna u Alla tal-paċi. U għalhekk nrid ikun nisrani veru jitifittex il-paċi u r-rispett u li jaħfer. Eżisħuti, hemmhekk fejn hemm il-ġlied u l-inkwiet, jien nħobb ngħid dak il-saying Ingliż, it takes two to tango. It-tango ma tisfnux waħdek, irid ikunu tnejn, hekk ukoll ġlieda ta'. Jekk xi ħadd jgħajjat miegħek jew jirrabja miegħek u inti żomm il-kalma kollox jieqaf hemm u l-affarijiet titranġa malajr. Imma jekk xi ħadd innaf għamel xi ħaġa u inti jekk qal kelma tgħidlu 10 nafu x'jiġri, mhux hekk eżisħuti. Ġisem wieħed u ruħ waħda l-istess kif kontum sejħa l-tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, magħmudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Ejjew eżisħuti. Aħna li nieħdu sehem fil-quddiesa. Aħna li ngħidu l-aħna nsara. Aħna li nixtiequ li nħobbu l-mulej bil-verità. Ejjew nibdew minna inwasslu dal-messaġġ mhux bil-paroli ta' bil-fatti jibda llum. Jekk fid-dar forsi ħafna drabi nillatikaw. Ibda int. Ma ngħidux eżisħuti hija hemm argumenti tax-xitan. U argumenti tal-Alla x-xitan jgħidlek għax għandek iċċedi int. Dak mix-xitan ġejja. Il-mulej taf x'jgħidlek għax m'għandekx iċċedi int, għax m'għandekx tieqaf int. Issa nażlu aħna, ara xi trid tisma'. Jekk nisma' l-vuċi tax-xitan għax għandi inċedi nibqa' nżomm il-ponta u nibqa' niġġieled fuq iċ-ċuċati ħafna drabi. U ngħix ħajja disprata. Jekk nisma' l-vuċi ta' Ġesu, għax m'għandix inċedien, niddeċidi li nieqaf jien anke jekk jidher li għandi raġun. U ngħix fil-paċi u nġib il-paċi u jkolli l-Alla f'qalbi u nwassal lil mulej kull fejn inkun. L-għażla f'idejna. Kif ġobkom nqumu bil-bieqfa. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-Ibnu fid-dinja biex iwassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni. Fil-waqt li narfu li mħabba kbira tiegħu għalina, nitolbuh jilqa' dawn it-talbit tagħna aħna u intennu isma'na mulej għat-tifħir tiegħek flimkien. Sabiex il-Knisja tgħallem lil bnedmejn it-tama u turi t-triq tal-paċi u l-ftehim u tistqar bil-fidi is-sinjali ta' Alla preżenti fid-dinja tal-lum. Nitolbu isma'na mulej għat-tifħir tiegħek. Sabiex kull istituzzjoni soċjali u ċivili taraf tiġġedded skont is-sinjali ta' żminijiet għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu isma'na għat-tifħir tiegħek. Sabiex il-kongregazzjonijiet reliġjużi jarfu jġeddu l-apostolat tagħhom għal forum ġodda ta' faqar u emarġinazzjoni. Nitolbu isma'na mulej għat-tifħir tiegħek. Sabiex aħna narfu naqraw il-ġrajiet ta' kuljum bħala parti mill-istorja tas-salvazzjoni fil-bini tas-saltna ta' Alla. Nitolbu isma'na mulej għat-tifħir tiegħek. Ħanitolbu bil-qalb lil mulej, mulej ġib il-paċi fid-dinja. Mulej nitolbuk nissel il-paċi fi qlubna, għandna ħalli nkunu aħna li nkunu strumenti tal-paċi fid-dinja. Għandna mulej ħa ma nżommux il-ponta. Għandna mulej ħa nidraw inċedu aħna. Għandna mulej ħalli l-paċi tiegħek tkun f'qalbna u tasal fid-dinja tagħna permezz tagħna nkunu aħna li nġibu l-paċi kull fejn inkunu. Nitolbuk mulej għal paċi fl-Ukrajina, fl-art imqazza fejn inti għext.
Nitolbuk għal paċi fis-Sudan u f'ħafna postijiet oħra fid-dinja fejn hemm l-inkwiet mulej. Nitolbuk biex is-sinodu tal-isfijiet u l-vista pastorali fid-djoċesi tagħna minnhom joħroġ ħafna ġejt spiritwali. Nixtiequ nitolbuk mulej għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali u dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, mod speċjali nitolbu mulej għal dawk li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni u ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Mulej niftakru fl-emigranti mxerda mad-dinja. Nitolbuk jalla l-grazzja tiegħek, il-paċi tiegħek tasal fid-dinja permezz tagħhom. Nitolbuk għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. Mulej nitolbuk għal dawk kollha li bħalissa għandhom bżonn tat-talb tagħna, mod speċjali dawk kutna li għaddej minn xi mument mudlam fil-ħajja, minn xi mart mentali, minn xi djufija oħra qed iħossuhom maksejn minnha. Ħankun aħna strumenti f'idejk mulej biex il-mħabba tiegħek, il-paċi tiegħek tasal għand l-oħrajn, mod speċjali dawk li qed ibatu permezz tagħna. Nitolbuk ukoll għax-xita mulej li artna tant teħtieġ, ħares lill-artna mulej milli tispiċċa deżert. Dawn it-talbit tagħna flimkien ma' talb ieħor moħbi fil-qalb tagħna mulej nofrulek fi ftit mumenti ta' skiet u nafdawh f'idejn l-Om tagħna tas-sema. U Alla tat-tiba li ġġeddet kollox għati lilna li nimxu wara l-passi ta' Ibnek Ġesu Kristu sina li mitu qam għas-salvazzjoni tagħna u issa qiegħed jgħix u salta miegħek flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem bil-misteru ta' dawn l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qumli u niedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej l-inżuniti u d-dnub tiegħi tneħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misterji li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier għaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu. Il-kelma tiegħek li bija għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur Feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marja Verġni. U temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet.
għaddejs tas-sewent mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokuntana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalejk. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti hemm talba li jgħidha s-saċerdot ġeneralment fis-skiet u xekk ta' qabel it-tqarbin tgħidlek mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-tqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Għaliex Alla ħares qatt it-tqarbina tista' tkun l-kundanna tagħna għal bniedem li ma jfittixx il-paċi u li mhux strument f'idejn Alla għall-paċi. Iva żisħuti, l-Ewkaristija, jekk nirċievu l-Ewkaristija, imbagħad noħorġu fid-dinja ta' barra u nġibu ruħna bħal kulħadd, nkunu qegħdin nittradixxu lil dak li qegħdin nirċievu eżisħuti ta'. Ejjew eżisħuti nirċievuh il-Ġesu, ngħixuh il-Ġesu. Ejjew qalbna ssir tabernaklu ħaj biex Ġesu permezz tagħna jwassal il-paċi tiegħu, jwassal il-messaġġ tiegħu, jwassal il-ħbiberija tiegħu, jwassal l-imħabba tiegħu fid-dinja tagħna. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimulaqda li jien trejt fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-pjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa f'ġisem ta' Kristu. Nome de Cristo. kemm għandna xnejdulu grazzi bil-qalb lil-Mulej Jeżus Ħuti. Ekku nirbħu t-tentazzjoni llum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu meta nkunu f'sitwazzjoni diffiċli, meta nħossuna f'sitwazzjoni fejn xi ħadd iweġġagħna u nibdew nisimgħu x-xitan jgħidilna ħadd ħalleh b'xejn pattijieru. Ħares lejn Ġesu fuq is-salib. Wej Ġesu ma għamilx hekk. Quddiem tant batija ma għamilx hekk Ġesu. Ġesu żamm miskiet
żamm ir-rispett u żamm l-imħabba. Ejjew għalhekk eżis ħut insellmulu bil-qalb lil Ġesu dal-ktieb il-kbejr jgħallimna t-triq tal-ħajja mhux biss biex naslu għal paċi fil-ġenna, biex ngħixu fil-paċi hawnhekk ukoll eżis ħutej. It-triq waħda hemm, dik ta' Ġesu msallab. Ħansellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-għerf bil-ġejt tas-sema bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Ħanejdu bil-qalb 3 Ave Marijiet f'ġieħ it-3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nixtieq minn qalbi noffruha għall poplu Malti u Awċej biex nkunu mill-ġdejt poplu li jfittex il-paċi, li jfittex ir-rispett, li jżomm il-paċi tal-qalb u ma jitlifiex fuq iċ-ċuċati ta' kuljum. Poplu fuq kollox ta' f'idej li jemmen f'Ġesu u li jwassal il-Ġesu fil-ħajja ta' kuljum. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallift id-dinja mingħajr teba, Sultana tal-paċi, itlob għalina. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħaristek fuqna dejjem żomm u żomm il-paċi fil-familji tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta' Pino